jisimni il-mama u l-papa isejħuli bismi. Jiena jisimni Joe. Meta issejjaħli, il-mama tajjatli Joe. Il-papa qatt ma jinsax jisimni u żgur li ma jinsix. Lanqas jekk ikun imħabbat ħafna. It-teacher ukoll issejjaħli bismi. Il-ħbieb tiegħi hekk jagħmlu wkoll. Min iħobbni isejjaħli bismi għax jafni. U jiena naf li hemm xi ħadd ieħor li jaf x'jisimni u kien jaf x'jisimni qabel kulħadd. Qabel il-mama, qabel il-papa, qabel it-teacher, qabel il-ħbieb u qabli wkoll. Il-mulej bħalu għandu isem, il-mulej Alla, u ħafna isejħulu il-bambin. Kien jaf x'jisimni qabel ma twilidt. Huwa sejjaħli bismi u jien ġejt hawn f'din id-dinja sabiħa. Isejjaħli bismi għax iħobbni u jħobbni mhux illum biss, ilu ħafna jħobbni minn dejjem. Jiena nħobbu nitkellem miegħu u nitkellem fuqu. Għalhekk immur id-dutrina biex inkun naf fuqu, inkun naf min hu, inkun naf kemm iħobbna. Mulej Alla, meta nkun fil-quddiesa nieħu gost inkantalek man-nies. Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla. U issa qabel ma norqod insejjaħlek ukoll. Mulej, il-lejl it-tajjeb.